Il-Gvern oġġezzjona li s-sitwazzjoni tal-Ermolta tkun diskussa b'mod urġenti fis-seduta parlamentari. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ressaq mozzjoni urġenti biex il-Parlament jaġġorna u jiddiskuti s-sitwazzjoni fl-Ermolta wara li ċ-Chairman tal-Ermolta stess ikkonferma li sal-aħħar tas-sena l-Ermolta se tkun ingħalqet. Bernard Grech sostna li quddiem din id-dikjarazzjoni is-sitwazzjoni kienet timmerita dibattitu urġenti fil-Parlament. Il-Ministru Clyde Caruana qal li l-Gvern m'għandux problema li din il-kwistjoni tkun diskussa fil-Parlament. Iżda mhux issa għaliex qed jgħid li għadu għaddej b'taħdidiet mal-Kummissjoni Ewropea. F'ruling illi ta' wara talba tal-Oppożizzjoni, l-Speaker Anġlu Farrugia żamm man-naħa tal-Gvern u qal li ma jarax urġenza f'din il-materja. Kien għalhekk illi l-membri tal-Oppożizzjoni ħarġu mill-Parlament sabiex iwasslu messaġġ ċar. Sur President, huwa ta' għajb illi il-Parlament ta' Malta ma jridx jiddiskuti materji ta' natura urġenti u nazzjonali ġrat il-bieraħ dwar mewt traġika ta' tifel Malti u ġrat Qiegħed out of order kompletament. Għaldaqstant, Sur President, l-Oppożizzjoni illum tħoss Qiegħed out of order kompletament. Tipparteċipa fil-kumplament tal-ġurnata tal-Parlament. Għandek il-proċedura tal-Parlament, qiegħed out of order.